Kif mistenni l-attakki terroristiċi f'Pariġi kellhom impatt negattiv fuq it-turiżmu ta' waħda mill-ikbar bliet li tattira turisti fid-dinja. Dan inħassu wkoll f'pajjiżna, b'ħafna jbidlu l-pjanijiet tas-safar tagħhom u saħansitra iħassru l-vjaġġi li diġà kellhom ibbukkjati lejn Franza. Dwar dan tkellimna mad-deputat kap tal-affarijiet kummerċjali fih dan l-Air Malta, Joseph Buġejja, li fisser kif ħafna vviċinaw il-linja tal-ajru biex jevitaw il-kapitali Franċiża. Kenna nies li kienu Pariġi u forsi kien baqalhom 3-4 tim oħra nibtala tagħhom u daw xtaqgħu jiġu lura qabel, ukoll kenna nies li ġew għandna qaludna ma jixtieqx imur Pariġi l-ġimgħa li ġejja u l-ġimgħa ta' wara u qed intuhom aħna li jmorru Pariġi jipposponu l-vjaġġ tagħhom sal-15 Diċembru jew inkella kif qabel jibdlu destinazzjoni totalment differenti. Fil-fatt kienu 20 dawk li tul l-aħħar jiem ma marrux għat-titjiriet skedati lejn Pariġi, b'uħud jirrikorru għand il-kumpaniji tal-assigurazzjoni biex jevalwaw il-pożizzjoni tagħhom. L-avukat Byron Camilleri spjega l-implikazzjonijiet f'ċirkostanzi bħal dawn. Primarjament wieħed irid jara l-kundizzjonijiet marbuta mal-polza tal-assigurazzjoni tiegħu għaliex mhux kull polza hija simili bħall-oħra. F'dan il-każ għalkemm qed nitkellmu fuq att terroristiku kbir li ġara ġewwa Pariġi, però wieħed irid jiftakar li dan kien każ iżolat u mhux qed nitkellmu fuq xi stat ta' gwerra dikjarat ġewwa Franza. Għaldaqstant, fl-opinjoni tiegħi, il-kumpaniji tal-assigurazzjoni mhumiex obbligati li jagħmlu xi reimbursement ta' kwalunkwe vaganzi li huma ppjanati li jsiru ġewwa Franza. Fuq l-istess tema staqsejna dwar il-pożizzjoni ta' dawk li direttament jew indirettament ġew affettwati b'dak li seħħ fosthom persuni li tilfu t-titjira minn Pariġi lejn Malta. Kull min kien affettwat b'dawn l-avvenimenti, anke jekk mhux neċessarjament kien ġewwa Pariġi, huwa covered taħt il-polza tal-assigurazzjoni tiegħu għaliex huwa ma kellu l-ebda kontroll fuq dawn l-avvenimenti. Ovvjament, jiddependi wkoll mill-kundizzjonijiet li tipprovdi l-polza tal-assigurazzjoni.